L-ewwel bank mill-Unjoni Ewropea xeħet l-interess tiegħu fit-tellieqa għall-akwist tal-Bank HSBC. Dan il-bank iġib l-isem Attica Bank li huwa bank Grik. Din is-sottomissjoni tidher li hija favorita aktar mit-tnejn preċedenti. Min-naħa tal-HSBC jidher li l-probabilità li dan il-bank Grik jaffaċċja xi ostakli huma ftit. Dan għaliex indirettament diġà għandu fideh in-negozji ta' bank globali fil-Greċja. Fis-sajf tal-2023 l-HSBC kien telaq mill-Greċja u daħal floku il-Bank Grik Pankrita li sena wara ingħaqad mal-Bank Attika. Din is-sħubija bejn il-banek tagħmel il-Bank Attika il-ħames l-akbar bank fil-Greċja. Kien lura fl-1924 meta twaqqaf dan il-bank fateni li imbagħad ġie mniżżel fil-borża fl-1964. Jekk l-offerta tal-Bank Attika għall-HSBC Malta tirnexxi, din tkun l-ewwel operazzjoni tal-bank barra mill-Greċja. Din tkun ukoll l-ewwel darba li l-bank ikun sorveljat direttament mill-Bank Ċentrali Ewropew. Jidher ukoll li Attica Bank għandu biżżejjed fondi sabiex jasal għal ftehim, hekk kif ħabbar pjanijiet għal żieda fil-kapital ta' 735 miljun euro. Qabel Attika l-interess fl-HSBC Malta kien muri wkoll mill-Bank of Georgia u anke mill-Ardishin Bank tal-Armenja.